ilaqlaq u jfarfar. Il-Ministru tal-Intern ma jagħmel xejn ħlief jilgħab bid-diskors u jirrifjuta li jġorr xi tip ta' responsabilità politika fid-dawl tal-każ taż-żewġ soldati akkużati biqtil u wara r-rapport ta' kundanna tal-Ombudsman dwar il-Forzi Armati. Net News taqsal il-Ministru min se jġorr ir-responsabilità dwar dan kollu u tul l-intervista kollha ma kienx kapaċi jirrispondi. Minflok għażel li jfarfar. Min se jġorr ir-responsabilità? Ħanerġa' nsaqsik. Ir-responsabilità hija tal-persuni illi fil-fatt huma stess illi wettlu r-reat. Lill-Ministru staqsejnieh darba darbtejn kif se jserraħ ras il-poplu quddiem l-akkużi serji tal-Ombudsman. Kif tista' sserraħ ras il-Maltin u l-Awċin kollha li qed iħarsu lejn il-membri l-oħra tal-Forzi Armati. Bittama li dawn u hekk żgur li jagħmlu ħafna minnhom iħarsu is-sigurtà tal-persuni. Però jafu illi b'xi mod fl-armata qed jidħlu nies b'dan il-mod abbużiv li tkellem fuqu l-Ombudsman u li mhumiex żgur jagħmlu ġieħ lill-membri l-oħra. Jiena waħda mill-affarijiet li nista' ngħidlek huwa ħaġa waħda. Ħadd ma qed jidħol b'mod abbużiv fl-armata. Il-promozzjonijiet fl-armata ingħataw bl-iktar mod ġust skont il-liġi, kull persuna. Mhux hekk qed jgħid l-Ombudsman Ministru. Jiena qed ngħid. Jeffrey Kurmi 4 promozzjonijiet fi ftit xhur. Min qatt ħa 4 promozzjonijiet fi ftit xhur. Kif tista' tgħid li mhux abbużiv? Mhux talli ma rridx jirrispondi, talli prova jdawwar diskors fuq affarijiet m'għandhomx x'jaqsmu biex jipprova jaħrab milli jġorr ir-responsabilità li suppost iġorr. Dan jiskolpak Ministru. Żgur li ma jiskolpakx. Min se jġorr ir-responsabilità politika? Ok, f'dal każ issa waħda mill-affarijiet. Dal-każ kien minn persuni li kienu il-barra mill-ħin tax-xogħol, illi ma wettqux ir-reat. Soldati, Ministru, fil-Forzi Armati ta' Malta. Jiġifieri ħajġor responsabilità fuq ġifieri. m'hemm l-ebda responsabilità politika xi ġorr. Għax bqajna ninsistu miegħu biex jikkommetti ruħu dwar min se jerfa' r-responsabilità, il-Ministru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali wieġeb hekk. U jekk trid tagħmel qamat ma jnejk dik affarijiet tiegħek. La ma tmajnejna qed tagħmilna inti Ministru meta tgħidilna li ħadd m'għandu jġorr responsabilità politika. Kristina Majra, Net News.